L-imħallef Market Kuti se jinħatar prim imħallef mill-President ta' Malta kif Joseph Azzopardi se jirtira fit-8 ta' April li ġej. Il-Kabinett approva in-nomina ta' Market Kuti wara li anki kien hemm qbil dwar il-ħatra tiegħu bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Dr. Market Kuti għandu 62 sena u għalaħaq avukat fl-1982 u dam jipprattika l-liġi għal aktar minn 30 sena. Huwa speċjalizza fil-liġi għall-familja u dik ċivili. Il-Prim Imħallef il-ġdid kien membru fuq il-Bord tal-Appelli tar-Rifuġjati u anki chairman tal-Bord tal-Appelli għall-Kumpaniji. Dr. Ketkuti laħaq imħallef Lulju tal-2010 fi żmien il-Prim Ministru Lawrence Gonzi. B'riformi fil-qasam tal-ġustizzja, il-ħatrit fil-ġudikatura qed isiru parir bil-miktub li jkun ġej mill-Kumitat tal-Ħatrit fil-Ġudikatura li hu magħmul mill-Prim Imħallef, l-Awditur Ġenerali, l-Ombudsman u l-President tal-Kamra tal-Avukati. Intlaħaq ukoll qbil fil-prinċipju dwar emendi maħsuba li jsiru kemm fil-Kostituzzjoni u wkoll fil-liġijiet ordinarji ta' pajjiżna dwar kif għandhom jiġu maħtura ġudikanti ġodda u dwar kif għandu jiġi maħtur prim imħallef eventwali hekk kif Dr. Market Kuti spiċċa minn din il-kariga. Il-proposti dwar ħatriet eventwali huma dejjem suġġett li dak maqbul jiġi approvat mill-Kummissjoni Venezja. Il-Prim Imħallef preżenti Joseph Azzopardi se jirtira kif fix-xahar id-dieħel se jagħlaq 65 sena. Fi stqarrija l-Gvern irringrazzja l-Prim Imħallef Dr. Joseph Azzopardi għal kontribut siewi u għad-dedikazzjoni tiegħu lejn il-ġudikatura u lejn l-Istat Malti. Intant il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis wera s-sodisfazzjon tiegħu li fuq il-ħatra ta' Prim Imħallef ġdid kien hemm qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Wara li kellna isem li kien tajjeb li huwa l-Prim Imħallef Market Kuti dan ġie konfermat ukoll anke mill-Oppożizzjoni wara għandna persuna f'kariga tant importanti ta' Prim Imħallef tal-Istat ta' pajjiżna li ġie maqbul bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.